Minkejja illi l-ħajja normali reġgħet irritornat b'numru ta' nies jifirxu passihom il-barra minn djarhom wara ġimgħat sħaħ ġewwa, hemm ħafna negozji li baqgħu iħossu l-konsegwenzi kiefra tal-pandemija tal-COVID-19 tant illi t-toqol kien wieħed insapportabbli. Il-Malta Chamber innotat mal-ġurnal Times of Malta illi numru ta' ħwienet u intrapriżi kellhom jagħlqu l-bibien tagħhom wara ġimgħat ta' nuqqas kbir ta' attività kummerċjali u l-istess Kamra qed tbassar illi mistennija jagħlqu aktar. Studju mwettaq mill-Malta Chamber wera li apparti stabbilimenti tar-retail qed isibuha bitqila li jdawru r-rota ekonomika tagħhom anke r-ristoranti u stabbilimenti tad-divertiment ta' minħabba l-fatt illi qed isibuha diffiċli jħallsu l-pagi u l-kirjiet partikolarment dawk in-negozji li ma gawdewx minn xi sussidju tal-Gvern. Il-President tal-Malta Chamber, David Schwiereb, spjega li 75% tal-membri tagħhom mhux qed ibassru li n-negozju ser ikun qed jirritorna l dak ta' qabel il-pandemija sa qabel Marzu 2021 u ma saħqu illi l-inċertezza hija kbira. Il-Malta Chamber insistiet li huwa importanti li minkejja kollox il-pubbliku xorta waħda jibqa' jsegwi l-linji gwida tal-awtoritajiet tas-saħħa biċ-ċittadini apprezzaw li l-COVID-19 għadu fostna bil-għan illi s-sagrifiċċji li għamlu bosta ma jissarrafx f'suf. L-Assoċjazzjoni tal-Lukandi u r-Ristoranti spjegat mal-ġurnal Times of Malta illi ma waslitila ebda informazzjoni li kien hemm membri tagħha li għalqu, madankollu konfermat illi preżentament dan il-business qed jiġi deskritt illi qed jaħdem bħala survival mode, jipprovaw kemm jgħaddu. Filip Fenek kelliema Turiżmu u l-Ospitalità fisem il-Kamra tal-Intrapriżi Żgħar u Medji spjega illi mix-xena lokali tad-divertiment hemm min qed idawwar ir-rota ekonomika tiegħu b'mod maġġel, madankollu nnota wkoll li hemm min għadu lanqas biss beda u qed iħabbat wiċċu ma' inkwiet kbir. Dan fil-waqt li spjega li fuq nota pożittiva lejn l-aħħar ta' Awwissu mistennija jiġu numru kbir ta' turisti brabta ma' numru ta' kunċerti mużikali illi ser ikunu qed isiru fejn sissa diġà hemm għal 5,000 turisti li ġejjin f'dan il-perjodu partikolari. Intant il-kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tat-Turiżmu Awċija Joe Muscat sostna li preżentament in-negozji f'Għawdex qed ikollhom ħafna xogħol fit-tmiem il-ġimgħa iżda jbatu fil-5 ijiem ta' qabel. Madankollu kompla jgħid li s-sedien tal-ħwienet Awċin qed jibżgħu mix-xahar ta' Ottubru u l-possibilità tat-tieni mowġa.